Out of stock. Huma dawn it-tliet kelmiet li ta' spiss fl-aħħar jiem u ġimgħat il-poplu Malti wawċi qed jisma' kull darba li jmur għand l-ispiżjar kif malli tħallna fix-xhur xitwin magħhom wasal il-mart marbut mal-influenza staġjonali minn brieħ, minn sola, minn biddeni u minn bluġieħ fil-Griżmejn. Għad-differenza tal-aħħar sentejn meta n-nies fil-maġġoranza kienu qed jilbsu l-maskri protettivi u jevitaw il-folo l-eluq kawża tal-pandemija tal-COVID-19, dawn il-ġimgħat kienu ferm differenti. B'diversi esperti mediċi jisħu li l-ġisem issa jrid jerġa' jidra u jsaħħaħ is-sistema immunitarja tiegħu. Diversi huma dawk li qed jirrapportaw li qed isibu nuqqas ta' mediċini fosthom antibiotiċi tal-penicillin, partikolarment fejn tidħol il-mediċina tat-tfal. Esperti saħħu li dan kollu huwa dovut għal żieda fit-domanda kif ukoll għal diversi fatturi oħra fosthom is-sitwazzjoni tal-importazzjoni minn barra. Iżda sorsi ta' min jorbot fuqhom illi tkellmu ma' Net News saħħu li preżentament hawn out of stock sansitra l-insulina fatti li jekk ma jinstabx rimedju għalih mill-gvern ċertament li joħloq sfidi kbar għal min isofri mill-kundizzjoni tad-dijabeti. Nies oħra li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalulna li anke t-taqtir li jintuża għall-għajnejn jinsab out of stock. Aparti dan kollu fl-aħħar ġimgħat sar magħruf illi l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn kiser weda minn tiegħu kif fil-Parlament kien ikkommetta ruħu li sal-aħħar tas-sena l-Gvern kellu jestendi s-servizz tal-Constant Glucose Monitors għal persuni sal-età ta' 35 sena iżda issa se jestendih biss għal persuni li għandhom 23 sena. Intant fuq is-sit tal-Ministeru għas-Saħħa fejn tingħata informazzjoni dwar il-mediċini out of stock mill-POIC l-aħħar aġġornament li ġie publikat kien fis-7 ta' Novembru kważi xahrejn ilu ta' meta suppost li l-lista ta' mediċini out of stock tiġi aġġornata kull nhar ta' tlieta ġimgħa wara l-oħra. Net News kiteb lill-Ministeru dwar kemm hemm mediċini out of stock u liema huma. Madankollu sissa għadna ma rċevejna ebda tweġiba.